Ftit għadek tisma' lil xi ħadd jgħid li se jisba' d-diski minn fuq CD. Madankollu dan ma jfissirx li ma ċhawn suq għall-albums tal-mużika. Ma' One News il-kantanta lokali Corazon Mizzi saħqet li jagħtawn qaġġ kbir għall-albums tal-mużika, speċjalment b'diski bil-Malti. Madankollu l-kompetizzjoni li diska llum tinsab faċilment fuq mezzi online tpoġġi iżjed xogħol fuq il-kantanta li tara li l-album stampat joffri xi ħaġa iktar. Dak li jkun kif qed inti faċli ħafna jiddownloadja l-kontenut minn l-internet. Allura l-fatt li l-qoxra jkun fiha xi ħaġa speċjali, dik ta' tinċentif iktar li dak li jkun biex vera jkollu mal-kollezzjoni tiegħu ta' affarijiet prezzjużi albums ta' kanzunetti bil-Malti. Huwa dak li għamlet Corazon fl-album il-ġdid tagħha bl-isem Qalbeħ. Album li wara sena ta' ħidma fuqu juri wħud mill-imkejjen l-iktar privati f'moħħ Corazon. Ġibart fih l-aktar partijiet intimi tiegħi, l-aktar ħsibijiet li huma profondi tiegħi u fl-istess ħin huma ħsibijiet li mhumiex tiegħi biss naf li huma ħsibijiet illi jaqdu lil ħafna Maltin. Pereżempju, jiena ktibt kanzunetta fuq Buġibba, fuq kif kienet is-sjuf Buġibba fil-passat. Fl-okkażjoni ta' tnedija tat-tieni album tagħha, Corazon organizzat żewġ kunċerti fil-11 u 12 ta' Jannar flimkien mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta fis-Sala Sertemi Żammit tal-Università ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.